Il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Melvin Theuma kien intqal lilu li individwu involut fil-mażunerija kellu jħallas 100,000 euro lill-Vince il-Koħħu għall-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Theuma qal dan waqt il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia e kif tul il-jum komplew jinstemaw aktar recordings ta' konverzazzjonijiet bejn Theuma nnifsu u Johann Cremona. Dwar il-pagament ta' 100,000 euro minn persuna involut fil-mażunerija u li ma jistax jissemma fuq ordni tal-Qorti, Melvin Theuma qal li l-pagament kien ġej minn mażuni differenti għall-qtil ta' Caruana Galizia. Madankollu kompla jispjega kif il-pagament qatt ma sar e kif Muscat laħaq ġie arrestat flimkien mal-aħwa de Giorgio. Dan id-dettall partikolari Muscat qal li sar jafu minant Johann Cremona li kien persuna qrib jorgen fenek fin-negozju. Fil-fatt Melvin Theuma fil-qorti kompla jispjega kif Johann Cremona qallu biex waħħal f'Chris Cardona minkejja li Theuma nnifsu ma kienx jaf li l-eks Ministru u n-nies qrib tiegħu. Tul il-kumpilazzjoni telettixet ukoll l-esperta tal-Europol li spjegat il-proċedura adottata biex toħroġ l-informazzjoni mill-mobiles ta' Jorgen Fenek li ġew ikkonfiskati mill-Pulizija.